Is-settur tas-saħħa se jkun qed jingħata mbuttatura oħra l quddiem permezz tal-baġit ippreżentat it-tnejn. Il-Gvern se jibqa' impenjat li jkompli jnaqqas il-lista ta' stennija għall-operazzjonijiet, xi ħaġa li dwarha tħabbar ukoll proġett ta' Public-Private Partnership. Se jkun hemm żieda ta' sodod fl-Isptar Mater Dei u se jidħlu protokolls u sistemi illi jtejbu l-effiċjenza. Iż-żieda fis-sodod se ssir ukoll grazzi għal bini ta' 3 sulari ġodda bis-swit il-bini ta' Mater Dei, proġett li beda wara li nstab li l-emerġenza kellha kolonni b'konkrit ta' kwalità inferjuri. Il-mediċini out of stock niżlu minn 130 għal 5, dan grazzi għal sistema li turi fil-pront meta il-provista tkun f'livell baxx. Preżentament nies li jbatu minn infjammazzjoni fin-nerv tal-għajnejn mhumiex koperti medikament u legalment. Għaldaqstant il-Gvern se jinkludi din il-kundizzjoni fil-lista ta' diżabilitajiet li jistgħu jintitolaw persuna għal pensjoni għal diżabilità. Matul l-2015 il-Gvern se jintroduċi skema ta' screening għal kanċer tal-onq tal-utru. Dan se jsir permezz ta' investiment fl-apparat neċessarju u taħriġ minn esperti barranin. Sas-sena d-dieħla l-konsultazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tad-Dijabete se tkun kompluta biex bekk servizzi mogħtija lil pazjenti dijabetiċi ikollhom bażi b'saħħitha u moderna. Investiment li huwa mifrux fuq medda ta' 6 snin. Bilan li tkompli tissaħħaħ l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek, il-Gvern qed jippjana li jibda joffri mediċini ġodda għat-trattament tad-dijabete. Se tkun evalwata wkoll il-possibilità li tkun introdotta assistenza lil persuni transgender illi jridu jagħmlu intervent kirurgiku. Filwaqt li għaddejjin diskussjonijiet tal-iżvilupp ta' ċentru iddedikat għar-riċerka fil-qasam ta' trasfużjoni tad-demm u ta' tessuti oħra.